Il-mara tal-kap tal-Oppożizzjoni Nikki Vella De Fremaux fetħet attakk fuq Pierre Portelli, il-kap tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista u lit il-leminija tal-kap Delija. F'messaġġ twil fuq il-profil tagħha ta' Facebook, Vella De Fremaux akkużat lil Portelli li seraq sensiela televiżiva miktuba mill-kittieb Sandro Vella u stqarret li tħossha umiljata bl-azzjoni ta' Portelli. Id-drama Fattigi hija produzzjoni tal-kumpanija ta' Portelli Watermelon Media u tixxandar fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista Net Television. Fl-aħħar xhur Portelli wieġeb għal kritika li saritlu minn bosta fil-partit dwar konflitt ta' interess. Madankollu fuq il-profil tagħha ta' Facebook Vella De Fremaux akkużat lil Portelli li sera id-drama li nkitbet minn Sandro Vella. Waqt li kwotat il-liġi tal-copyright Vella De Fremaux qalet li l-ksur ta' din il-liġi jorbot miegħu pena ħabs ta' 3 snin u multa ta' iktar minn 11,000 euro. Hija żiedet tgħid li huwa illegali li tħassar l-identità tal-persuna u tibdel l-isem tiegħu ma' dak ta' impostur. F'dan il-każ dak li ġara kitbet mart il-kap tal-Oppożizzjoni. Hija żiedet tgħid li dan huwa riżultat tal-fatt li xi ħadd ma jafx il-liġi u ma konsultax mal-avukati tiegħu qabel ma kien tard wisq. Hija żiedet tgħid li għadet lura milli tikteb dwar din il-kwistjoni għaliex tinkonċerna ż-żewġ tieħbieb tagħha. Hija żiedet tgħid li ħassitha urtata minn nuqqas ta' interess inkluż mill-ġurnalisti li rrappurtaw dwar dan l-att allegatament kriminali li weġġa b'mod krudili lil Vella għal xhur sħaħ li waslu biex safa misruq mill-proprjetà u d-drittijiet tiegħu. Fit-tweġiba tiegħu Pierre Portelli qal lil Vella De Fremaux li hija m'għandha l-ebda idea tad-dettalji dwar dan l-episodju f'ħajtu. Huwa qalilha li belet il-gideb u nofs veritajiet iżda ma sabitx il-ħin biex tisma' in-naħa l-oħra tal-istorja. Huwa qalilha li m'għandix idea minn xi xaddih Vella lil martu u lil nies oħra. Huwa akkuża illi ħallit lilha nnifisha tintuża kontri u l-familja tiegħu, kontra Media Link u fl-aħħar mill-aħħar kontra l-partit li jmexxi żewġha Delija. F'messaġġ separat, Sandro Vella stieden lil Portelli biex joħroġ id-dettalji fil-pubbliku u żied jgħid li huwa m'għandu xejn x'jaħbi.